Xogħol f'Kazin Nazzjonalista u dikjarazzjoni falsa. Iżda Tony Bezzina jemmen li m'għamel xejn ħażin u li m'għandu ebda responsabilità xjerfa. Wara d-deċiżjoni tal-qorti se terfa' responsabilità se tirreżenja? Għalkemm għandi kull rispett lejn il-ġudikant, ma naqbix mas-sentenza u ħankun qiegħed nappella mis-sentenza, grazzi. Ġifieri mhux se tkun qed terfa' responsabilità meta din sabitek illi qabad ħaddiema tal-gvern jagħmlu xogħol f'Kazin Nazzjonalista. One News jista' jiżvela b'mod esklusiv li kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li talbu jappella mis-sentenza tal-qorti. Dan bilan li jkun jista' jiddefendih u ma jiddeċidix dwaru bl-iskuża tkun li hemm każ pendenti il-qorti. Għalhekk ridna nerġgħu nistaqsu. Id-Deputat Nazzjonalista Tony Bezzina li mara xejn ħażin meta bagħad ħaddiema tal-gvern jagħmlu xogħol fil-privat fil-Kazin Nazzjonalista taż-Żurrieq saba diffiċli ikellimna dalgħodu. Dan meta morna biex nisaqsuh mistoqsijiet brabta ma' deċiżjoni li ttieħdet il-bieraħ mill-qorti. Għalkemm għamilna diversi sigħat nistennew ħaw barra peress li qalilna li ma jridx ikellimna xi ħadd fuq il-post tax-xogħol, Tony Bezzina baqa' ma tfaċċax. Prova minn hemm u prova minn hawn spiċċajna wara l-bib tal-uffiċċju tiegħu, però għal darb'oħra Bezzina għażel li jistaħba. Din id-darba fil-kumdità tal-post minn fejn ħadd deċiżjonijiet brabta ma' dan l-iskandlu. Hello, Stefan. Stefan. Hi, minn One News. Sorry? Minn One News, nixtieq inkellmek naqrek. X'inhuwa? Nkun nista' nistennik barra. Iżda nistennew konna u nistennew bajna.